Ekku Melissa, llum kien l-aħħar jum ta' trasport offrut mill-Assoċjazzjoni ta' Trasport Pubbliku l-ATP. Trasport li kien dejjem iddominat mill-figura tax-xufier kontroversjali ta' dawn il-karozzi tal-linja. Tkellimna magħhom dalgħodu ma' wħud minnhom propju li tkellmu magħna dwar dak li jgħidu dwarhom in-nies u kif qed iħossuhom illum li huwa l-aħħar jum tax-xogħol tagħhom fit-trasport pubbliku f'pajjiżna, is-servizz. Laħna bil-bandejt ta' Xufier ukoll qed jgħidu. Jien fih ħajja kontek dik kien iffeltajt jelu l-bandiera. Kien qed tisbaħ milli. Dawn huma Joseph Valletta u Carmenu Haber, ħbieb fuq il-linja. Saqgħu l-istess trakk, dak tal-bandiera bis-salib tal-kavallieri u jaħdmu mal-istess sit. Dak jiena dħalt konduttur fuq 14-il sena ma' dar-raġel u bqajna nħobbuh ħafna. Dalgħodu l-belt badnihom jgħidu kelma fl-aħħar jum tas-servizz kif nafuh qabel jieħdu f'idejhom l-arriva. Staqsejna l-Carmenu x'jaħseb dwar id-deċiżjoni li qed tneħħew il-karozzi tal-linja Soforu Oranġo. Id-deċiżjoni ħatta bi kbira. Ħatta bi kbira ħafna. Għax aħna mnobbi ma' xulxina għaw sewwa għaw eħżiena. Imma missu beda bil-ħżiena. Joseph jaqbel miegħu. Donna jekk kellek għal-qawi, kellek ħaxixa ħażina, għal-ħaxixa l-ħażina tittaqla. Mill-esperjenza twila li għandhom jitkellmu wkoll dwar it-trakkijiet infushom u jqabluhom mal-moderni li mill-ħadd se nibdew naraw minnhom biss. Antik m'għandux jaqsam mal-moderni. Sara mill-inqas jaqaflek wara sejgħat irranġaħ jew ofsanar, kif kellek trakk minn daw ġennek Frankuni jtellek. Ħallejna l-Carmenu u l-Joseph jippreparaw għal-vjaġġ u ltqajna ma' xufier ieħor. Għalinna li għalih ix-xogħol kien innamrata tiegħu u li permezz tal-linja rabba familja minkejja l-kundizzjonijiet dejjem ħżiena. U kif ħadħossu fl-aħħar vjaġġ? Kif ħanħoss neħan nimxi fi-triq hemm li tinjiem veru li għadha minix ħanar ma' xogħol. Qed tifhimni jew ħandaħlu l-garaġġ jew dak ngħid issa. U x'ta tagħmel mbagħad wara bil-van? Issa ħanagħmel wara ġietni karta biex nhar it-tnejn fis-sagħtejn ta' wara l-ofsenar ħan jieħdu fejn il-Playmo bil-ħalfar. Ngħidlu bye bye. Hawnhekk it-trakk jispiċċa skreppjat. U minkejja l-istidien ser jingħataw flus mingħand il-gvern għal dan, id-dieqa tagħhom u tax-xufiera dalgħodu fil-Belt Valletta deret ġenwina. Fuq tal-linja bħala passiġġieri tħaqna, ilmentajna, gergirna, ġili anke ġġilidna. Iżda fost li ħafna passiġġieri li tkellimna magħhom illum kiena ovvju l-element ta' nostalġija. Dan kienu l-kummenti tagħhom u kif ukoll ta' numru ta' turisti li tkellimna magħhom. Fuq il-numru 40 dawn il-passaġġiera kienu sejrin lejn ħadd-tard. Uħud minnhom telgħu apposta l-belt biex igawdu l-aħħar rikba fuq it-trakkijiet. Oħrajn għandhom 700 sena biex jippruvaw il-ġodda. We are very happy about it. Għasa jkollna il-ħinijiet u dawn kollox preċiż. Jina da qalbi maqsuma ġrajtom daw il-bassis, infatti ġejt il-belt illum apposta biex nirkibhom mal-aħħar dak. Però I'm pleased li se jkollna bassis ħafna ħjar, air conditioner. Dika I'm very happy bi għaj. X'naħsbu fuq id-drivers? Fimni ħanilek, jena n-nies tad-dinja kollha xorta. Għaw minnu għorrat, għaw mux għorrat, jikkon skrivan. Kien hemm skrivani sħabi illi mawx bħalhom. Għabbat kiena oħrajn niftaħ jiskarta l-iżjed, ġifiri. U x'memori ġibilhom tal-linja? Meta kont għadni għarusa, kont immur buġibba, nintaqa' mal-arus, konna nirbu ta' 8, kienet l-aħħar waħda dak iż-żmien. Darba nqbadna l-melliħa u tlajna ma tal-linja ma sibdix lura mbagħad, kienu xi 9 hemm mhux xi 4 ta' filgħodu. Dan l-anzjan ilu aktar minn 50 sena jużhom. Għażgur. U rajta titbiddel inti wkoll is-servizz u l-kuluri. Kuluri għażgur. Għaż-żmien dejjem jibdelu. Naturali da. Issa naraw bliġej. U dan jibqa' jżomm mat-teorija li b'tal-linja jaqbillek. Taħna għandna l-karta anzjan, ikkun birħis biex nitkellmu kollox, tiġib il-karozza tiegħek, tagħmel il-prezza teħelek tarax il-petrol mhux irħisux. Lil din il-mara staqsejnija jekk hux ser iżżomm il-biljett tal-aħħar rikba. Qalet li le. Ta' daw kienu anke ma tax kellimhom xi kultant ikellmuk ħażin. Anke fuq sempliċi għax tajthom 1 euro inqas. Nispera ma jkunux hekk l-oħrajn issa li ħajkonna. Fil-venda ta' Tritoni rajna xieren ta' fotografi li ma rridux li jħarbilhom l-aħħar ċans ta' ritratt tajjeb. Uħud Maltin iżda anke barranin. Dan it-turist minn Oxford Ingilterra ġie Malta f'dawn il-jiem propju ħabba tal-linja u bħalu qal li hawn ħafna oħrajn. The age of them, the colours, the drivers, everything about them, it's just so good, it's great. It's nothing like we get back in England.
and now this is what we're going to. It's going to be like England. This is a living history. It's like the cable cars are to San Francisco or the trams in Porto. You know, but it's very sad, but Malta deserves a modern bus service. Tkellimna wkoll ma' Awstrijak li qed f'Malta l-ewwel darba. F'aħħar iżda il-prezz irħis tas-servizz. The service, there is a lack of information for us, for tourists, but I think that's not important for the people who daily use the bus. But what's special for us is that the buses are very, very old. Yeah, there's a very ancient bus fleet you have. Is that here. good or bad? It's romantic for us. U l-aħħar kelma għal dan it-tifel li bħat turisti waqqafni meta kien qed jieħu ritratti biex ikollu tifkira personali. Ikollhom il-features hekk tagħhom bil-santi u l-qaddisin. Imma inti qed tapprezzhom hemm ħafna oħrajn li jgerglu dwarhom, jgerglu dwar ix-xufiera, jgerglu dwar is-servizz. Le, tal-linja sbieħ kienu s-servizz li ma kienx joġobni għax ma kienux effiċjenti ħafna u mhux li dejjem tafda fuqhom u naħseb il-ġodda dak li se jkollhom ħajkunu iktar effiċjenti. Dawk li jistaqsu dwar kif beda trasport pubbliku f'pajjiżna u kif żviluppa matul iż-żmien. When the board dan is-servizz b'laqta storika twieġeb uħud minn dawn il-mistoqsijiet, naraw. Qabel ma bdew joperaw l-ewwel karozzi tal-linja fit-turuq Maltin, il-mezzi prinċipali tat-trasport kienu l-ferrovija u l-karozzini. Kien fis-sena 1905 li beda s-servizz tal-karozzi tal-linja, meta ċertu Mr. Spiller importa mill-Ingilterra l-ewwel karozzi tal-linja, u dan sabiex tiġi operata sistema tat-trasport bejn il-Belt u St. Andrews. Fis-sena 1921 kienet ġiet iffurmata l-Public Transport Corporation li ingħatat liċenzja sabiex topera rotta mill-Kottonera sal-Belt. Kien f'dan il-perjodu li bosta Mastrudaxxa kienu inċentivati sabiex jibnu l-istrutturi tal-karozzi tal-linja sabiex il-flotta setgħet tikber. Sas-sena 1930 wħud mis-sidien ta' dawn il-karozzi tal-linja kienu għaddejja minn kriżi finanzjarja u dan wassal sabiex jiġu żdingati bosta minn dawn il-vetturi u kull sit tal-karozzi tal-linja beda jaħdem fuq inizjattiva tiegħu bil-konsegwenza ta' kompetizzjoni bejn sewwieqa dwar min ħajabbi l-aktar passiġġieri. Kien fis-sena 1931 li ġie mwaqqaf it-Traffic Control Board li saħaq fuq id-dixxiplina fl-immaniġġjar tal-karozzi tal-linja, bir-riżultat illi s-sidien tal-karozzi tal-linja bdew jikkuraw b'aktar reqqa il-van tagħhom u l-karozzi tal-linja kienu miżmuma sew, indaf u saħansitra f'bosta każijiet imżejna għal xi patruna għal is-sit tal-karozzi tal-linja. Ġie deċiż li n-numru tal-karozzi tal-linja jitla l-500 u jopera fi gruppi ta' sidien tal-karozzi tal-linja. Dan ħoloq problemi u wassal għal protesti u strikes. Iżda Joseph Kazan irnexxielu jixtri wkoll kull karozza tal-linja u eventwalment introduċa immaniġġjar dixxiplinat u beda jmexxi kollox taħt is-supervizzjoni tiegħu. Fis-sena 1955 l-imsemmi Joseph Kazan beda jbieħ l-imsemmiji karozzi tal-linja lill-individwi sakemm bieħ il-karozzi kollha u għen is-sidien sabiex jorganizzaw irwieħhom f'kumpanija u mexxihom sakemm bdew joperaw. Ir-riforma ta' trasport pubbliku kienet fost il-prioritajiet ta' tmexxija tal-Perit Domintov fis-sena 1971. Ġie deċiż li l-karozzi tal-linja kellhom jingħaqdu f'grupp wieħed bl-iskop illi kull sit kellu jaqla l-istess qlieħ mill-karozza tal-linja tiegħu. Kien biss 3 snin wara fis-sena 1977 illi s-sistema tat trasport pubbliku beta jopera taħt grupp wieħed. Kif nafu illum? Kif qed taraw warajna bħalissa l-trakkijiet l-antiki ta' tal-linja deħlin dawk li huma l-aħħar vjaġġi tagħhom. Ftit il-bogħod mill-post fejn il-lejla jiġi inawgurat is-servizz ġdid tal-Arriva. Dak kien kollox għalissa min-naħa tiegħi minn hawnhekk mill-Belt Valletta, mill-Venda ta' Tritoni lura f'idejk Melissa tkomplija tal-aħbarijiet.